L-erba' filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħallija, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar bidliet kostituzzjonali li jaħdem fuqhom gvern ġdid. L-impenn ta' gvern ġdid se jkun dak li jwellet it-tieni Repubblika u dan isir permezz ta' konvenzjoni kostituzzjonali. Din il-konvenzjoni kostituzzjonali tkun magħmula mhux biss mill-politiċi, iżda wkoll minn esponenti ta' gvernijiet lokali u esponenti tas-soċjetà ċivili. Joseph Muscat spjega li minn din il-konvenzjoni kostituzzjonali joħorġu l-bidliet li hemm bżonn fil-Kostituzzjoni ta' Malta, bidliet li sal-lum kienu dejjem isiru b'taħdidiet bejn il-politiċi. Aħna nemmnu li fil-waqt li wasal iż-żmien għal reviżjoni tal-Kostituzzjoni għandna idejat f'dak is-sens imma ma nixtiequx li tkunu biss l-idejat la tal-gvern u laqqas tal-politiċi. U għalhekk nemmnu li dan il-proċess għandu jinvolvi kemm jista' jkun lis-soċjetà ċivili kollha kemm hi. Id-diskussjoni fih dan il-konvenzjoni kostituzzjonali issir fuq punti differenti bilan li bħala pajjiż naslu għal ftehim dwar reviżjoni fuq ċerti oqsma tal-Kostituzzjoni. Bħal tibdil fil-liġi elettorali fejn dan ma jibqax dominju ta' taħdidiet bejn iż-żewġ partiti, iżda id-diskussjoni issir b'dominju pubbliku. Ikun hemm reviżjoni fil-mod kif jitwaqfu awtoritajiet u istituzzjonijiet li s-saħħa tagħhom toħroġ mill-Kostituzzjoni. Jinbidel il-mod kif tkun kostitwita l-awtorità tax-xandir u x'għandu jkun l-irwol tal-istess awtorità. Sallum il-ġurnata hija kostitwita minn persuni li jkunu innominati minn żewġ naħat tal-Kamra u persuna li tkun innominata bħala chairman minn naħa tal-gvern. Qegħdin naraw jiġifieri dik hija xi ħaġa li ħatkun up for discussion biex naraw x'tip ta' kompożizzjoni tista' issir sabiex ikun hemm bidla f'dan kollu. Ma dan tista' ssir ukoll diskussjoni dwar kif ix-xandir tal-Istat jista' jkun miftuħ għall-iskrutinju lilin mill-politiċi. Fil-waqt li qal li hawn kunsens sabiex jinżamm il-kunċett ta' newtralità ta' pajjiżna, Joseph Muscat żied li fl-istess ħin iżda għandu jintuża kliem ġdid u aġġornat għal dan il-kunċett. Gvern ġdid ma jeskludix li jkun hemm referendum f'każ li d-diskussjonijiet fih dan il-konvenzjoni kostituzzjonali jaslu għal konklużjoni li rid ikun hemm bidliet fundamentali fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Jiġifieri mhuwiex xi ħaġa li ħajkun il-gvern li joħroġ b'aġenda x'għandu jiġi diskuss jew m'għandux jiġi diskuss, imma ħanħallu lis-soċjetà ċivili biex inkonna din il-qasma ta' idejat li mbagħad nippruvaw naslu għal test finali. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li d-diskussjonijiet għal dawn it-tibdiliet kostituzzjonali jistgħu jsiru f'ambitu ta' pajjiż Ewropew. Pajjiż għal il-mexxej Laburista li dalwaqt jagħlaq 50 sena indipendenti. Il-mexxej Laburista saħaq li d-diskussjoni dwar it-tibdil fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna trid issir f'ambitu Ewropew. Naħsbu li huwa l-ambjent ideali biex Kostituzzjoni tagħna, Repubblikana tagħna li tatna riżultati importanti ħafna niddiskutuha minn ambitu postkolonjali għal wieħed Ewropew u ta' poplu li issa wasal fil-maturità tal-indipendenza tiegħu. Joseph Muscat spjega li l-Partit Laburista għażel li jagħmel din il-konferenza tal-aħbarijiet f'Ħallija għaliex dan huwa l-post fejn fit-8 ta' Awwissu tal-1919 saret laqgħa importanti tal-Assembleja Nazzjonali li waslet għall-ewwel kostituzzjoni ta' gvern responsabbli għal pajjiżna.